12,000 resident fl-inħawi tal-Fgura issa jistgħu jinqdew minn ċentru komunitarju ta' saħħa ġdid b'numru ta' servizzi differenti. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern il-ħamis filgħodu fl-inawgurazzjoni ta' din il-berġa ġdida li hija bisħolqa minn kullana ta' proġetti blan aħħari li l-kura f'pajjiżna issir aktar ċentralizzata. Dan sabiex anke l-poplu kemm jista' jkun jingħata l-kura barra mill-isptar biex bekk l-isptar stess ikun jista' jaħdem b'aktar kumdità u effiċjenza. Il-Gvern, l-Awtorità tas-Saħħa ilhom għal dawn l-aħħar sentejn jaħdmu fuq proġett biex ġo kull belt u raħal ġo Għawdex u Malta ikollna ċentru tas-saħħa komunitarju dik li qabel konna ngħidu l-Berġa li hija moderna u li tagħti servizzi lill-residenti tal-inħawi. Id-Deputat Prim Ministru qal ukoll li s-servizzi li ser jiġu offruti mhumiex biss dawk ta' tabib u infermiera, iżda huma wkoll is-servizzi tal-podjatrija, fiżjoterapija, speech and language pathology u servizz ta' kura għas-saħħa mentali. Dan bħala parti mill-istrateġija ġdida għas-saħħa mentali li nida l-Gvern sas-sena 2030. Intant f'kumment separat lill-ġurnalisti d-Deputat Prim Ministru spjega kif it-tieni konsenja tal-vaċċin qed ikun stmat li ser tasal wara 4 xhur. Dan l-ewwel li ħajkunu qegħdin jitlaqmu huma il-frontliners, li dawk li qegħdin jagħtu servizzi huma f'kuntatt ma' pazjenti COVID, kif ukoll il-nies li huma vulnerabbli, li l-aktar li jekk taqbadhom il-COVID ikollhom konsegwenzi serji. Eventwalment nkun qed nofruhom mingħajr ħlas li ċ-ċittadini kollha Maltin mawċin. Il-perjodu ta' bejn l-ewwel u t-tieni batch huwa stmat ta' bejn 4 u 6 xhur. Dwar xi xettiċiżmu fuq il-vaċċin id-Deputat Prim Ministru qal li huwa biss wara li jkunu saru t-testijiet kollha neċessarji li l-vaċċin isir disponibbli għall-pubbliku.